Emails ġodda li kiseb One News juru kif l-ispjuni tal-Google Group ta' Tonio Fenech kienu jinkoraġġixxu lil xulxin biex jużaw il-pożizzjoni tagħhom u jiksbu informazzjoni delikata. Email datata 19 ta' Settembru 2014 turi kif Chris Patch mill-Bank Ċentrali talab lil spjun ieħor, Carlos Camenzuli, biex juża l-kariga tiegħu fl-Uffiċċju tal-Istatistika għall-informazzjoni li kellu bżonn. Patch talab lil Camenzuli jsib mezz biex jiċċekkja ma' sezzjoni finanzjarja tal-Gvern fih dan l-Uffiċċju Nazzjonali għall-Istatistika dwar jekk il-kumpanija temporanja li waqqaf il-Gvern l-ħaddiema tal-Arriva taqax taħt il-Gvern. Dan intqal sabiex l-ispjuni jippreparaw kemm jistgħu lil Tonio Fenech għal konferenza li kien se jindirizza tal-Partit Nazzjonalista, konferenza li s-suġġett tagħha kien is-settur pubbliku. Fil-fatt saħansitra Chris Patch iddetta lil Tonio Fenech x'għandu jwieġeb f'każ li jkun mistoqsi dwar il-kumpanija temporanja. Tonio, jekk isaqsuk dwar l-eks ħaddiema tal-Arriva li hu maħsuba li hi temporanja, tista' twieġeb li l-operatur tat trasport jista' jkun kollox barra operatur pubbliku. Hawnhekk Chris Patch insista li l-istrateġija tiffoka fuq is-settur pubbliku u l-impatt li dan għandu fuq it-tkabbir ekonomiku u l-andament tas-suq tax-xogħol. Qal ukoll li l-preżentazzjoni ta' Tonio Fenech għandha l-ingredjenti kollha biex titfa' dubji dwar l-andament ekonomiku u s-sostenibilità fit-tul tas-settur pubbliku.